Pajjiżna qed jimplementa diversi azzjonijiet biex jissalvagwardja żoni marittimi protetti li jkopru madwar 4100 km² tal-Baħar Mediterran u li huma 13 il-darba akbar minn Malta. Dan intqal mill-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli waqt il-15 laqgħa nazzjonali ta' Focal Points ta' Protokoll tan-Nazzjonijiet Uniti dwar żoni speċjali protetti u d-diversità bioloġika fil-Mediterran li kienet organizzata mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-era. Il-Ministru Dalli qalet li f'dawn l-aħħar snin Malta komplit iżżid żoni protetti ġodda f'waqt li komplit taħdem fuq miżuri li jistgħu jkunu ta' teddida għall-ambjent marittimu li jinkludi skart fil-baħar. Pereżempju bl-aħħar deċiżjoni li ħadna ifisser li issa għandna 18 il-Marine Protected Area, żona ta' 4100 km² li jfisser 13 il-darba akbar mill-gżejjer tagħna. U qegħdin indaħlu numru ta' miżuri biex naraw li nipproteġu l-baħar bħal mija mandatory waste separation, naraw li ma jispiċċax plastik fil-baħar, inkomplu bil-kampanji bħal Saving Our Blue. U f'da kollu jibqa' ċentrali il-vuċi ta' tfal u ż-żgħażagħ li wara kollox se jkunu l-ikbar impattati minn kwalunkwe deċiżjoni li nieħdu llum il-ġurnata.